Id-deċiżjoni ta' Therese Comodini Cachia li ma tikkontestax mal-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech fl-elezzjoni ġenerali l-Imis tħalli vojt fil-Partit Nazzjonalista. Dan stqarritu l-Gazzetta The Malta Independent f'editorjal li komple jesponi l-apatija u l-intriċċi fil-Partit Nazzjonalista. L-editur tal-Independent saħal li kontrarjament għal dak li qed jintqal li l-Partit Nazzjonalista irid idaħħal nies ġodda fil-partit fejn Lucio Ħantiki jagħmlu post tal-ġodda issa qed iseħħ il-kontra. Dan fil-kuntest il-Gazzetta Independenti qalet li Comodini Cachia hija meqjusa bħala figura ġdida fil-politika wara li ġiet eletta fil-Parlament Malti f'din il-leġiżlatura. L-editorjal jinnota kif kien ta' diżappunt kbira għal Comodini Cachia li ntużat mid-deputati ribelli li rridu jqaxtru lil Adrian Delija minn kap nazzjonalista. Fil-fatt jingħad li Therese Comodini Cachia ħassetha traduta u użata mill-kollegi deputati nazzjonalisti. L-editorjal sansi trajjajt li Comodini Cachia ntebħet li bħala politikanta ma kienx importanti għad-deputati l-oħra. L-Independent tajt li l-ewwel li l-Comodini Cachia firxula t-tapit l-aħmar għaliex kienet meqjusa bħala l-inqas figura mhux kontroversjali għal kap tal-Oppożizzjoni imbagħad ġibdu l-tapit minn taħt saqajja. Dan wara li tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil u l-establishment li jiddetta dak kollu li jiġri fil-Partit Nazzjonalista ra kif ma kienx hemm iżjed bżonn Comodini Cachia u tpoġġa Bernard Grech biex itellaq kontra Adrian Delija. L-editorjal semma wkoll kif Comodini Cachia kienet waħda l-affaċċja kritika meta l-ewwel kienet seċċedi s-siġġu parlamentari biex iżżomm is-siġġu fil-Parlament Ewropew b'salarju ferm akbar. Intqal li Comodini Cachia ma l-ajru rkuprat mill-att imbarazzanti tagħha u li l-Partit Nazzjonalista tilef moħħ importanti hekk kif Comodini Cachia kienet waħda mill-ftit fil-grupp parlamentari li ma kenitx ta' żmien gonzi pien.